B'investiment ta' 8,500,000 euro beda u għaddej ġmielu ix-xogħol fuq Skola Primarja Ġdida Fil-Qawra. L-iskola hija mifruxa fuq 7,359 metru kwadru u se tilqa' fiha mal-500 student u studenta. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħha spjega li l-iskola se tinbena b'tali mod li jekk ikun hemm id-domanda tkun tiflaħ sa 300 student ieħor, jiġifieri total ta' 800. Għaw ħafna nies barranin ġew jaħdmu hawnhekk bil-familji u għalhekk din l-erja inħasset il-ħtieġa li jkun hemm bżonn ta' skola oħra, skola kbira, però b'mod u maniera li mhux tintuża biss waqt il-ħin tal-iskola iżda anki wara l-ħinijiet tal-iskola tibqa' tintuża wkoll minn kulħadd. Fil-fatt, minn barra 39 klassi mifruxa fuq 4 sulari, l-iskola se jkollha żewġ sulari ta' parkeġġ taħt l-art fuq aktar minn 15,000 metru kwadru. Wara l-ħinijiet tal-iskola dawn se jkunu jistgħu jintużaw mill-pubbliku wkoll bil-għan li tittafa' xi ftit il-problema ta' parkeġġ fiż-żona tal-madwar. Fl-istess binja, iżda lilin minn dik tal-iskola se jinbnew faċilitajiet sportivi bħal ground tal-futbol u tennis courts, kindergarten u childcare center. Ma dawn sala li tesa' 400 ruħ u li l-aċċess għaliha se jkun miftuħ għall-pubbliku. Ħajkollha ground floor u solar fuqha u sa tkun multifunction biex tintuża għal diversi skopijiet. Mhux biss biex tlaqqat tfal fiha, iżda anki għal komunitajiet hawnhekk non-governmental organizations u anki għaqdiet reliġjużi kun jistgħu jagħmlu użu tajjeb minnha. Is-Sur Gafa semma numru ta' karatteristiċi li se jkollha din l-iskola favur l-ambjent. Sa jkollna photovoltaic panels fuq il-bejt, solar thermal panels biex nagħmlu l-misħun, u anki sanna 3 ġibjuni hawnhekk biex l-ilma tax-xita mill-bjut nużaw biex nkunu nistgħu nużaw ħal flashings u l-grey water nkunu nistgħu nużaw ħat-tisqija. Ix-xogħol beda xahrejn ilu u kif jiġdu l-filmati għaddej ġmielu hekk kif diġà tlesta il-pedament tal-car park. Bħalissa għandna mal 15 ruħ hawnhekk jaħdmu, però ovvjament se jiżdiedu iktar mod maġġel biex aħna nlaħqu t-targets tagħna. Ix-xogħol fuq il-binja mistenni jkun lest sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Bil-għan li l-iskola tiftaħ il-bibien tagħha għas-sena skolastika li jkun imiss 3 xhur wara.